Tisbita tkaken mal-garigor kif tinżel l-isfel mill-bankina l-win kollha taħen jilqawk għax-xogħol tista' ssib fjura fil-kantina in-neon kaħlani ġej mill-jukebox l-għajnejn jixxelu porporina nixtieq li tarani nixtrilak grog tajt se nsib fjura fil-kantina dik tgħix biss fil-lina ta' ġuddan lejn fejn se nxir minn kliem l-artal l-ommu l-missier ta' żewġ tfal f'ambjent qaddis ta' żmien għażiż fejn tixxel ix-xemx għalina għaddej bħal-fjur ta' ġmien ta' dawl ħanin qatt ma jitbil minkejja snin kien hemm ijiem u kien hemm żmien u kellna sar qatt ma naf li rrid tajjar x'kien mar ħażin għax telqet mill-ġardin tal-ħolm li bnejna tnejn flimkien nsiet iż-żgħar u marret fil-kantina fost uċuħ musfara f'Vinċenz Ares mifxur u xabbab bir-rutina imdellet iħares u bina żball tajt se nsib fjura fil-kantina dik tgħix biss fil-lina ta' ġuddan lejn fejn se nxir minn kliem l-artal l-ommu l-missier ta' żewġ tfal f'ambjent qaddis ta' żmien għażiż fejn tixxel ix-xemx għalina għaddej bħal-fjur ta' ġmien ta' dawl ħanin qatt ma jitbil minkejja snin kien hemm ijiem u kien hemm żmien u kellna sar qatt ma naf li rrid tajjar x'kien mar ħażin għax telqet mill-ġardin tal-ħolm li bnejna tnejn flimkien nsiet iż-żgħar u marret fil-kantina fjura fil-kantina fjura fil-kantina bħal-fjur ta' ġmiel ta' dawl ħanin qatt ma jitbil minkejja snin fjura fil-kantina fjura fil-kantina Grazzi.